Żewġ sajjieda melleħin Dennis u Rodrik fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet salvaw fekruna tal-baħar li taqdet fl-ispak u l-bottijiet. Il-fekruna ntlemħet minn Godfrey Bartolo, sajjied tal-Lanza li talab l-għajnuna taż-żewġ sajjieda biex ittellet mill-bajja tal-melliħa. Mal-indunaw li din il-fekruna kienet maqbuda fl-ispak li s-sikka madwar saqajja, is-sajjieda mill-ewwel żammew lill-fekruna u qataw l-ispak permezz tal-imwies tagħhom qabel telquha lura fil-baħar. Dan il-filmat ittella fuq is-sit maltarightnow.com u qajjem diskussjoni sħiħa filwaqt li kienu ħafna li faħru lis-sajjieda. Madankollu l-President Eżekuttiv ta' Nature Trust Vince Attard filwaqt li rikonoxxa l-intenzjoni tajba tas-sajjieda u issa li l-fekruna tista' tmut xorta minħabba ħsara interna. Kien hemm ħafna ġbit, pereżempju tarafna ġbit fuq is-sunnara li kienet maqbuda. Dina ċertament kawżat iktar tiċrid ġewwa li jista' jkun hemm internal hemorrhage li mbagħad il-fekruna ħadbati. Plus hekk ewwet tieqgħod attent ukoll kif jaqta' xlif għaliex deru l-imwies. U appella biex jekk xi ħadd isib fekruna f'diffikultà jirrapporta lill-awtoritajiet konċernati. Aħna nieħdu gost li nisalvaw il-fkieren, però hawn nies li huma esperti u importanti li anki meta jkun hemm dawn l-affarijiet nittrattawhom anki bil-mod xieraq. Kemm iċempel jew lil-MEPA jew lin-Nature Trust, fil-każ tan-Nature Trust in-number huwa 99999 u nirranġaw niġu niġbruhom għall-ewwel noħdu għand il-veterinarji biex inneħħula l-affarijiet li kollha. Fil-passat Nature Trust irċifiet fkieren mejta li ġie stabbilit li mietu minħabba li xlief jew oġġetti li belgħu tneħħew b'mod ħażin u ma ħadux it-trattament meħtieġ.